Darin De Bono li fl-aħħar jiem iddomina l-aħbarijiet lokali u fl-Italja minħabba l-allegat involviment tiegħu fil-każ Dirty Oil kien għażla ta' Joe Borg li meta kien Ministru ħadu miegħu bħala person of trust. Dan qalitu il-Gazzetta Kulħadd wara li ras dokumenti li jikkonfermaw dan kollu. Talif li juri li Joe Borg ma kienx l-uniku esponent tal-Partit Nazzjonalista li tiegħu Darin De Bono huwa qrib. Boħrajn għadhom fiċ-ċentru tal-Partit Nazzjonalista sal-lum. Joe Borg kien ħatal lil Darin De Bono bħala person of trust fis-segretarjat tiegħu. Darin De Bono temm l-impjeg fl-2004 meta Joe Borg inħatal Kummissarju Ewropew responsabbli mis-sajt. Joe Borg fl-aħħar snin reġa' sar protagonist ewlieni fil-Partit Nazzjonalista wara li Simon Busuttil għażlu biex jagħżel kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet li saru fl-aħħar 5 snin. Id-Dirty Oil huwa każ ta' kontrabandu enormi tal-fjuwil mill-Libja lejn Italja. Malta tkun parti mit-traġett. Darin De Bono kien arrestat f'Lampedusa jiem wara il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Fatto Quotidiano, ġurnal Taljan, irrapporta kif kien arrestat ir-raġel li jaqqat lil Caruana Galizia mal-inkjesta fuq iż-żejt mill-Libja. Caruana Galizia kienet kitbet dwar Darin De Bono innifsu fil-blog tagħha. Hemm semmiet kif sajjida bħalu inqatlu b'karozzi bomba minħabba il-mod kif kienu qed jinnegozjaw mal-Libjani. Kien innotat ukoll kif il-Pulizija ta' kontra l-Mafja fl-Italja kienet diġà qed issegwu l-informazzjoni ta' Caruana Galizia dwar it-traffikar ta' żejt misruq mill-Libja u li kien qed jinbih fl-Ewropa. Intant skont rapporti oħra li deru fl-aħħar jiem, l-investigaturi li għamlu użu ta' apparat li jinterċetta telefonati għadu li De Bono esprima rabja kbira kontra kumitat ta' esperti tan-Nazzjonijiet Magħquda wara li qalu li l-Kumitat tas-Sigurtà b'kontrabandu tal-fjuwil mill-Libja lejn Malta. Jingħad ukoll li De Bono ġinterċettat jesprimi r-rabja tiegħu dwar artiklu ippubblikat fuq il-Wall Street Journal fuq is-suġġett kif kien konvint li dan influwenza il-konklużjonijiet tal-esperti tan-Nazzjonijiet Magħquda. Artiklu Daphne Caruana Galizia tellet fuq il-blog tagħha. L-investigaturi qalu li De Bono f'telefonata ma' sieħbu għajja lill-ġurnalista li ppubblikat l-artiklu.